Fl-2022 il-valur miżjud gross bi prezzijiet bażiċi fuq bażi reġjonali reġistra gwadan sostanzjali fuq sena qabel. Dan hekk kif Malta dan l-indikatur żdied bi 15.3% waqt li fir-reġjun ta' Għawdex u Komuna żdied b 14.8%. Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'termini ta' flus dan ifisser li ż-żieda reġistrata f'Malta ammontata l-aktar minn 15 biljun 454 miljun euro fil-waqt li f'Għawdex u Komuna ammontata l kważi 658 miljun euro. Dan meta mqabbel mal-2021. Fil-fatt l-estimi juru wkoll il-kontribuzzjoni tar-Reġjun ta' Għawdex u Komuna għal prodott gross domestiku nazzjonali ammonta għal 4.1% jew inkella aktar minn 712 miljun euro. Fl-2022 l-industriji kollha reġistraw żidiet bil-valur miżjud gross. L-industriji tal-grossa u l-imnut, it-tiswija tal-vetturi u l-moturi, it-trasportazzjoni u l-ħażna, l-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel irreġistraw l-akbar żieda bi 43.1% fuq is-sena ta' qabel. L-industriji li jinvolvu l-attivitajiet professjonali xjentifiċi u tekniċi u l-attivitajiet li jinvolvu servizzi amministrattivi u ta' sapport ikkontribwixxew għat-tieni l-akbar żieda fil-valur gross miżjud bi 15%. Fuq is-suġġett tal-impjiegi fl-2022 kull industrija f'pajjiżna reġistrat żieda meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-akbar żieda fl-impjiegi kienet fl-industrija tal-attivitajiet professjonali xjentifiċi u tekniċi u fis-servizzi amministrattivi u ta' sapport u fl-industrija tal-kostruzzjoni. Hawn ġiet irreġistrata żieda ta' 14.2% u 11.8% rispettivament. L-industriji fir-Reġjun ta' Għawdex u Komuna wkoll irreġistraw żieda fl-impjiegi. L-industriji tal-agrikoltura, la forestrija u s-sajt żammew l-istess ammont ta' impjiegi pas-sena ta' qabel.